Wara snin twal abbandonata, art kbira fil-Marsa se tiġi żviluppata fi ground tal-futbol tal-ogħla livell għat-tfal u żgħażagħ Marsin li bħalissa għandhom faċilitajiet limitati fejn jitħarġu fl-isport favorit tagħhom. L-art li tinsab fil-kumpless sportiv tal-Marsa għaddit b'ċens ta' 49 sena l-klabb tal-futbol tal-Marsa permezz ta' ftehim li ġie ffirmat it-tlieta filgħodu mill-President tal-klabb tal-Marsa Twani Merċieqa u ċ-Chairman ta' Sport Malta Luċjano Busuttil fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima. Il-ftehim jipprovdi li l-art fil-Marsa magħrufa bħala pitch numru 5 tiġi żviluppata f'ground tal-futbol tal-ogħla livell. Il-President tal-Klabb ta' Marsa FC, Twani Merċieqa, sqal li ċ-ċerimonja tal-iffirmar ibis l-ewwel pass u jinsabu ħerqana biex jitrasformaw din l-art f'faċilità sportiva ta' kwalità. Dana l-art li għawarajja hawnhekk qed inqasam f'ġiex fażi. L-ewwel fażi ħajkun il-pitch b'tapit naturali fence u floodlights u t-tieni fażi ħajkun bl-istend u fejn jkun hemm il-faċilitajiet taħt l-istend. B'sens ta' kburija u ħajr lejn din id-deċiżjoni tal-Gvern, is-Sur Merċieqa qal li se titwettaq il-ħolma li ilha tberren f'moħħ il-Marsin li l-Marsa jkollha ground tal-futbol biex tħarreġ lil plejers tagħha. Għalina dil-ġurnata hija ħolma illi jiena dejjem kelli fiduċja li jisseħħ għaliex illi l-ground iż-żgħir li għandna tal-5-a-side li qiegħed jintuża min-naħa tal-Youth Nursery huwa wkoll żgħira l-Youth Nursery jaħseb wara kemm tista' titrenja t-tim tal-kbar u l-minors. Din hija art pubblika qiegħda mislufa għandna u aħna rridu nużawha u nagħmlu minnha dak kollu li jista' biex jigwadanja l-klabb. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li dan it-trasferiment juri li l-Gvern qed ikompli jwettaq il-wedjiet sportivi elettorali tiegħu. Naħseb li llum huwa eżempju ċar fejn il-lokalità tal-Marsa l-ewwel darba jkollha faċilitajiet denji fejn it-tfal tal-Marsa, żgħażagħ tal-Marsa jkunu jistgħu jinġabru faċilitajiet sportivi li huma adekwati jkunu jistgħu jipprattikaw l-isports illi tant iħobbu. Naħseb dan ikompli jikkonferma il-commitment ta' dan il-Gvern u anke l-politika tagħna li ħarsu lejn laqdi sportivi mhux biss mill-lat sportiv imma anke minħabba l-impatt soċjali li jkollhom fuq il-lokalità. Is-Segretarju Parlamentari qal li din hija parti minn sensiela ta' inizjattivi li se jieħu l-Gvern biex il-klabbs Maltin jilħqu l-potenzjal tagħhom u jkomplu jikkontribwixxu għall-ekonomija Maltija.